L-eks prim ministru l-eks kap Nazzjonalista Lawrence Gonzi qal il-kap Nazzjonalista Adrian Delia għandu jpoġġi T-Tmexxija Tiegħu Għal test. F'mument ta' kriżi u nkwit kbir fil-Partit Nazzjonalista, reġa' tfaċċa Lawrence Gonzi li mar jitkellem ma' Times of Malta dwar il-ġejjieni ta' Adrian Delia. Dan wara l-ikbar telfa elettorali li ġarab il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Adrian Delia, fejn saħansitra tilef it-tielet siġġu fil-Parlament Ewropew. Lawrence Gonzi iddikjara dan f'intervista ma' Times of Malta. Fl-2013 il-Partit Nazzjonalista tilef l-ewwel telfa kbira fl-elezzjoni ġenerali. Huwa kien irreżenja meta tilef bil-kbir l-elezzjoni ġenerali. Gonzi, persuna qrib il-fazzjoni tal-eks kap Nazzjonalista Simon Busuttil, ingħaqad ma' qatt ta' esponenti nazzjonalisti li qegħdin jgħidu li Delia u l-klikka tiegħu fil-Partit Nazzjonalista għandhom jirriżenjaw. Mat-Times, Gonzi qal li mir-riżultat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew seta' jinduna li hemm faxxa kbira ta' nazzjonalisti li ma ħarġux jivvutaw biex jibagħtu messaġġ b'saħħtu lill-kap Nazzjonalista u l-tmexxija tal-Partit. Għaldaqstant, Lawrence Gonzi jaħseb li Adrian Delia għandu jgħaddi minn eżerċizzju fejn ipoġġi T-Tmexxija Tiegħu għal ġudizzju. Jekk Delia jiġi kkonfermat mill-ġdid irid jagħlaq dan il-kapitlu u jsaħħaħ il-Partit Nazzjonalista sentejn oħra. Lawrence Gonzi żied li bħalissa l-Partit Nazzjonalista għandu qudiemu numru ta' sfidi li jeħtieġ li jiġu indirizzati b'urġenza u b'kuraġġ, b'rispett lejn il-valuri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.